Il-kap tal-oppożizzjoni u kelliem ewlenin fix-shadow cabinet tiegħu kienu ppruvaw joħolqu storja li l-gvern kellu xi interess li d-Delaru titlaq minn Malta. Biex bl-aħbar ta' tlieta dik li d-Delaru żeżżomm kollox Malta u timpjega iktar nies, irriżulta li għal dal-boħra l-kampanja tal-kap tal-oppożizzjoni kienet mibnija fuq u previżjonijiet ħżiena. Kien tard is-sena li għaddiet li d-Delaru ħabbret li fil-waqt li kienet se tinvesti f'ċentru ta' eċċellenza f'Malta ridet tieħu l-linja tal-istampar tal-flus x'imkien ieħor. U eventwalment tħabbar li wara ħidma tal-gvern kienet ġejja kumpanija oħra f'dan is-settur. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista bħal donnu prova jagħti x'jifhem li l-gvern kellu xi skop li d-Delaru titlaq minn pajjiżna. Saħansitra l-kap tal-oppożizzjoni allega dan fid-diskors tiegħu tal-budget. Iħallu id-Delaru tagħlaq jew tkeċċ il-ħaddiema. U mbagħad jgħidu illi ġabu kumpanija oħra minn floka, il-famuża Crane Currency. Id-diskors ta' Simon Busuttil kien ċar. Ried ibellaħħa lin-nies li l-gvern ried li d-Delaru titlaq. Saħansitra rrepetih Jason Azzopardi. Ħafna nies illum qegħdin jaslu għal konklużjoni għala fil-fatt kien hemm raġuni għaliex il-gvern ħalla l-kumpanija Delaru f'diffikultajiet. Kumpanija Delaru ftit ta' xhur ilu f'Diċembru ħabbret kellha l-problemi li kienu ser waslu biex tnaqqas in-nies. Kienet issemmi ċifra ta' 300 ħaddiem. F'dak l-istess perjodu issa jirriżulta li kienu bdew in-negozjati ma' dil kumpanija Amerikana. Għax il-Prim Ministru qal li negozjati ilhom għaddejjin madwar 6 xhur. Prim Ministru serju kien kieku f'ċirkostanzi fejn waħda mill-ikbar kumpaniji f'pajjiżna qed bagħti u deċiżjonijiet fl-interess ta' dik il-kumpanija. Kif għamel gvern preċedenti meta kien hemm sitwazzjoni ekonomika diffiċli waqt il-kriżi finanzjarja tal-2009 u 10. Però f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja fil-preżenza ta' uffiċjali għolja tad-Delaru irriżulta li kemm il-kliem ta' Busuttil u n-nies tiegħu ma kien xejn għajr kliem fieraħ. Għax il-gvern kienet jiddiskuti ma' d-Delaru, tant li fil-waqt li ġab il-kumpanija ġdida wassal biex id-Delaru iżomm l-istampar tal-flus Malta fiċ-ċentru ta' eċċellenza l-ġdid b'investiment ta' 33 miljun euro. Quddiem l-aġir tal-Partit Nazzjonalista tkellem il-Partit Laburista li nnota kif Simon Busuttil għal darb'oħra reġa' mar żmerġ bid-basir ieħor bħalma ġara fil-każ tal-bailout u tal-qatt. Illum f'Malta għandna fost l-ikbar żewġ ġganti fil-qasam tal-istampar tal-karti tal-flus u passaporti fid-dinja wara l-investiment ġdid mill-Istati Uniti permezz ta' Crane Currency qal il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista tenna li dan il-gvern mhux biss qed jaħdem sabiex ikunu attirati investimenti ġodda lejn pajjiżna, iżda qed jagħmel dak kollu possibbli biex jikkonsolida dak li diġà hawn f'pajjiżna.